10 ta' Awwissu San Lawrenz, djaknu u martri, ħal martirju għal ħabta tas-sena 258. Il-kelma djaknu tfisser għaddej. Wara l-Apostli San Pietru u San Pawl, San Lawrenz l-aktar martri Ruman magħruf ta' Ruma. M'għandniex wisq dettalji ċerti fuqu ħlief li kien djaknu tal-Knisja ta' Ruma. Jingħad li hu kien minn Spanja Aragona u ħadu miegħu Ruma l-arċidjaknu Sistu meta dan kien għaddej fuq qadja minn Huesca Tarragona. Meta aktar tard Sistu sar Papa bl-isem ta' Sistu II, fis-sena 257 għażel lil Lawrenz bħala djaknu u għalkemm kien għadu żagħżugħ għedu l-ewwel wieħed mis-7 djakni li kienu jservu lill-Knisja ta' Ruma. Fis-6 ta' Awwissu tas-sena 258 il-Papa Sistu waqt li kien fiċ-ċimiterju ta' San Kallistu ma' xi djakni tiegħu ġie maqbud u kkundannat għal mewt. Jingħad li Lawrenz mar jilħqu u staqsih kif kien sejjer għall-aħħar sagrifiċċju tiegħu mingħajr id-djaknu tiegħu. Papa Sistu jingħad li ħabbar lil Lawrenz li kellu jmut mewta ħarxa ftit jiem wara. Fil-fatt Lawrenz ġie hu wkoll maqbud mis-soldati Rumani. San Ambroġ ħalla miktub li skont tradizzjoni orali Lawrenz qabel ma arrestaw ġie mogħti 3 ijiem żmien biex inewwel lill-Imperatur Valerjanu it-teżori tal-Knisja. Iżda d-djaknu bieħhom biex jiġu mejjuna l-foqra u ippreżenta lill-Imperatur dawn l-istess foqra bħala it-teżori tal-Knisja. Lawrenz ġie għalhekk ikkundannat għal mewt tal-aktar ħarxa billi jkun mixwi fuq gradilja. Il-Qaddis ingħata difna xierqa fuq il-Via Tiburtina. Prudentius madwar is-sena 400 jgħid li l-konverżjoni ta' Ruma saret minħabba t-talb ta' San Lawrenz u jgħid ukoll li folo l-kbar kienu jmorru fil-Knisja ta' dan il-Qaddis f'Ruma u li ħafna grazzi kienu jinqalgħu bl-interċessjoni tiegħu. Fis-seklu 4 dan il-Qaddis mhux biss kellu festa iżda wkoll fġieli. Wara l-martirju il-fdal tal-Qaddis indifen fiċ-ċimiterju ta' Ċirikjaka ħdejn it-triq Tiburtina Vareno. Kostantinu l-Kbir bena bażilika fuq il-qabar tiegħu li waqgħet u nbniet kemm il-darba. Il-Knisja li hemm illum iġġib l-isem ta' San Lorenzo fuori le mura u tinsab fidejn il-Patrijiet Kapuċċini. Infaħħar mill-aqwa dutturi tal-Knisja fosthom Sant'Ugustin, Sant'Ambroġ u San Leone Magnu wara l-Apostli San Pietru u San Pawl u l-aktar martri meqjum ġewwa Ruma. Il-Papa tal-Immakulata, il-Beatu Piju IX, rrid jindifen ħdejn il-qabar ta' San Lawrenz u hemm jinsab tassew. Lil San Lawrenz huma ddedikati mijiet kbar ta' knejjes fosthom f'Ruma, San Lawrenz in Lucina, in Damaso mibnija mill-Papa San Damaso, in Paneperna, in Miranda. Lilu huma ddedikati il-Katedral ta' Genova, Perugia, Grassetto, Trapani, Lugano u oħrajn. Il-Knisja tiċċelebra l-festa tiegħu bl-istess grad liturġiku daqs tal-festi tal-Apostli. San Lawrenz huwa l-patrun tal-Birgu u tar-raħal li jġib ismu San Lawrenz ġewwa Għawdex. Dan li ġej huwa kliem l-Isqof Mario Grech minn omilija f'jum il-festa tad-Djaknu San Lawrenz.
Lill-Isqof Ċiprianu ta' Kartaġni xi ħadd kitiblu hekk: għadu kemm wasal editt ta' Valerianu li fih iħabbar il-qtil tal-isqfijiet u tad-djakni, fost dawn hemm id-djaknu Lorenzo. Skont l-Isqof Ċiprianu, il-ħsieb ta' Valerianu ma kienx biss li joqtol lil dak u lil ieħor, imma li f'kolb wieħed inaddaf lis-soċjetà ta' żmienu mis-saċerdozju. Valerianu ried joħloq l-instabilità fih dan il-Knisja biex mhux biss iferi imma saħansitra joqtol lil kull saċerdot. Nibża li dan l-ispirtu ta' Valerianu jista' jerġa' jibda iqajjem rasu. Hemm bżonn li fil-Knisja jkollna komunità li kapaċi tqum fuq riġleha u tagħmel id-difiża tagħha mhux lil dik il-persuna, is-saċerdot individwali, imma il-ministeru affdat lil dik il-persuna. Din li ġejja hija riflessjoni ta' Dun Daniel Scerri fuq il-fidi li kellu fi Kristu id-djaknu Lawrenz. L-imħabba ta' Lawrenz għal Kristu u l-Knisja tiegħu, imħabba li waslitu sal-martirju, imarbuta ħaġa waħda mal-fidi tiegħu. X'in il-fidi? Hija meta il-bniedem jerħi ruħu kollu kemmu liberament fidejn Alla u lil Alla li juri lilu nnifsu jagħtih għax irid il-qima kollha tal-moħħ u tar-rieda tiegħu u jilqa' bil-qalb dak kollu li Alla jurih u jitlob minnu. Dej Verbum 5. Din hi dik li San Pawl isejħilha l-ubbidjenza tal-fidi f'Rumani kapitlu 16 vers 26 u li biex xieraq kull bniedem għandu jagħti lil Alla propju għax huwa Alla. Lawrenz emmen f'Alla u f'ibnu Ġesu Kristu, afdah bajnejh magħluqa u ntelaq f'idejh sal-martirju. Sa minn tfulitu huwa ħaddan il-fidi f'Ġesu ta' Nażaret, fidi li mmarkatlu ħajtu. Il-mod kif għex u miet juri biċ-ċar li hu kien kollu kemmu ta' Kristu. Speċjalment fil-belt ta' Ruma huwa iltaqa' ma' ħafna nsara li taw xhieda tal-fidi tagħhom b'kuraġġ u determinazzjoni. Kien fuq kollox l-eżempju tal-martri li kabbar u saħħaħ bil-qalb ta' Lawrenz il-fidi f'Ġesu. L-eżempju ta' dawk l-insara qalbina li f'din il-belt xerdu demmhom mal Kristu kien quddiem għajnejh. Nistgħu nimmaġinaw x'kien inħoss meta maħutu l-insara l-oħra kien iżur l-oqbra tal-martri u jitloq fuqhom kif kienet id-drawa tal-Knisja f'dawn is-żminijiet. Min jaf x'ħass meta fuq ordni tal-Papa Sistu II innifsu kellu jieħu ħsieb ir-relikwi eżis tal-Apostli Pietru u Pawlu u jaħbihom fil-katakombi biex iħarishom minn id er-rieda tal-persekuturi. Meta fis-sena 257 l-Imperatur Valerianu ħareġ l-editt biex jiġu maqtula il-membri kollha tal-ġerarkija tal-Knisja, Lawrenz fehem li issa kien imisslilu jagħti xhieda għall-fida tiegħu f'Ġesu Kristu. Imqanqal mit-tħeġġiġ tal-Papa Sistu II u msaħħaħ mix-xhieda tiegħu, Lawrenz beda jarma ruħu għal martirju u kien lest li jbati u jmut għal dak li emmen fih. Bi kliem San Pawl stess seta' jgħid din hija l-kawża li għalija qiegħed imbagħti, imma b'daqshekk ma nistħix għax jien naf f'min emmint. U wasal il-waqt tal-prova kien l-10 ta' Awwissu tas-sena 258 meta iż-żagħżugħ Lawrenz tela ferħan fuq il-gradilja u ħalla lil ġismu jinħaraq bin-nar għall-imħabba ta' Ġesu. Fil-qawwa ta' dakinhar kienet qed tissaffa u tilħaq il-milja tagħha il-fidi tiegħu. Żgur li f'dawk il-mumenti ġew f'moħħ id-djaknu Lawrenz il-kelmiet tal-Apostlu Pietru li snin qabel kien kiteb lill-insara tal-Asja Minuri. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar, hekk tgħaddi mill-prova il-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jisħoq ilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Għalhekk ħuti eżiż tistaġbux għax tinsabu fil-forġa qalila tan-nar li ġiet fuqkom biex iġġarrabkom. Żgur
li ġewh ukoll f'moħħu il-kelmiet tal-Apostlu Pawlu lilkom ingħatat il-grazzja li sservu lil Kristu mhux biss li temmnu fih imma saħansitra li tbatu għalih. San Lawrenz serva lil Kristu bħala diaknu, emmen fih u fuq kollox bata għalih. Imħeġġeġ mit-talim ta' dawn l-apostli kbar, Lawrenz kien tassew iħares lejn il-martirju bħala grazzja, li tant kien jixtieqha u jitloba, għax ta' bilħaq li temmen f'Ġesu hija grazzja, imma li tbati għalih hija grazzja akbar. Brother Lewis jgħid hekk: fl-eżempju ta' San Lawrenz għandna prova tal-qawwa tal-grazzja t'Alla, u kien jara ġismu jinħaraq bla ma jitlef il-paċi ta' ruħu, u aħna bil-maqlub ma nafux insofru li ġkenu ġieħ jew dispjaċir bla ma nitilfu il-paċi. U inti, fis-sofferenzi tiegħek, tixbħu xejn lil San Lawrenz billi bħalu iżżomm il-kalma u l-paċi? Jew forsi ġieli żbilt u tlift il-paċi ta' qalbek u forsi wkoll tellifta lil ħaddieħor. Ħenjin tassew inkunu aħna jekk nimitaw lil San Lawrenz fis-sabar tiegħu. Strofa min novena ta' San Lawrenz. O kbir u glorjuż San Lawrenz, li ġejt ikkundannat għal mewt tan-nar bati u sofrejt dik il-pjena kbira b'tant qawwa, tant li sirt wirja ta' ammirazzjoni fis-sema u fl-art. Ftakar issa mela f'dik it-talba li għamilt lill-Alla fuq is-sodda kollha nar. Kif inti tlabt li Ruma tibqa' dejjem Kattolika, hekk ukoll issa bl-interċessjoni tiegħek aqla rebħiet ġodda lill-Knisja fuq tant dewwa li għandha. Amen li tibqa' sħiħa fil-fidi u qaddisa fil-valuri u hekk imbeda mill-perikli u mill-idejat folozz ta' żminijietna tkompli twassal biss lil Kristu lid-dinja li tant għandha qaċċ għalih. Amen. U din li ġejja hija talba mill-liturġija tas-sigħat. U Alla int ħeġġeġt b'imħabbtek lil San Lawrenz, għaddej kbir u fidil tal-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja tal-martirju. Għamel li nonsu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.